F'inqas minn 3 xhur it-taqsima ta' tqala bikrija rat b'kollox 1075 mara li kellhom xi tip ta' komplikazzjoni fil-bidu ta' tqala. Minnhom kien hemm 118 mara li kellhom telf ta' tqala bħal korrimenti, tqala ektopika u komplikazzjonijiet relatati. Huwa mistenni li sal-aħħar tas-sena is-servizz f'din it-taqsima ikompli jespandi. It-taqsima ta' tqala bikrija hija maqsuma fi 3 taqsimiet, dik tal-outpatients li fanqas minn 3 xhur minn dun fetħet tat-servizz lil 100 pazjent, taqsima oħra li fija 6 sodot għal dawk il-pazjenti li jkollhom bżonn jibqgħu rikoverati fit-taqsima li finqas minn 3 xhur rat 118 pazjent u l-emerġenza li rat 857 pazjenti. Ma' One News, iċ-Chief Midwifery Manager Charmaine Bsajla qalet li din it-taqsima tara biss nisa li jkun se jkollhom tarbija imma li jkunu waslu biss sa 21 ġimgħa ta' tqala, filwaqt li żiedet tgħid li s-6 sodot jintużaw għal dik l-omm li tkun qed iġġorr tarbija iżda li l-qalb tat-tarbija ma tkunx qed tħabbat jew ma tkunx qed tinstema'. Intqal li t-taqsima ta' tqala bikrija toffri wkoll servizzi għan-nisa li kellhom telf ta' tqala darbtejn jew 3 darbiet wara xulxin u sa Diċembru ta' din is-sena is-servizz se jaspandi biex jinkludi żjarat addizzjonali ta' 6 ġimgħat wara t-telf ta' tqala.